Kellek riforma fuq livell amministrattiv tal-mod kif joperaw numru ta' entitajiet, kellna kampanja elettorali u mela ma kellniex il-menti ta' nies li bdew jgħidu l-nismant hemm ċertu jew burokrazija żejda jew entitajiet li mhux jisimgħu biżejjed lill-menti tagħna. Dik kienet priorità fl-ewwel bil-ġurnata, għamilna riformi fis-servizz tas-saħħa, nsemmi aktar mediċini, nsemmi aktar servizzi ġodda, il-settur tad-diżabilità daħħalna aktar skemi ġodda, jien naf semmi l-oqsma soċjali, l-qasam tal-ġustizzja. U rrid forsi ngħid żewġ kelmi dwar il-qasam tal-ġustizzja, għamilna m'għamniex sodisfat biżejjed, għandna l-problema endemika tad-dewmin fil-qrati tagħna illi qegħdin hemmhekk u fil- ġimat li ġejjin se nkunu qegħdin niżguraw li nagħtu aktar riżorsi lill-qrati tagħna biex ikomplu jżidu fl-effiċjenza tagħhom hemmhekk ukoll. Naturalment hija effiċjenza li ġiba bil-liva jkollok iktar riżorsi, ma jkollok bidliet fil-mentalità wkoll. Jiġifieri jiena nixtieq nara qrati tagħna li joperaw biktar effiċjenza, biktar friendliness lejn il-klijent tagħhom li huma n-nies fl-aħħar mill-aħħar għax għandek dil-interaction bejn ġudikatura fuq naħa u n-nies li jkunu partijiet fil-kawżi fuq in-naħa l-oħra.